L-adwet tajba kulħadd, nispert instabu tajbin illum. Jiena Miguel mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u llum flimkien se naqraw ktieb jismu Id-Dinja tal-Lara b'kitba ta' Marija Paċ u diżinji ta' Sue Flask. Ejja nagħtu t-titwila il-ħarsetta ta' wara naraw fuq x'inhu dan il-ktieb. Aħna l-koll ngħixu fl-istess dinja, iżda kollha narawha b'mod uniku. Idħol fid-dinja tal-Lara u skopri kif tara hi. Ejja naraw kif tħares lejn id-dinja din Lara. U din hawnhekk hija Lara. Għandha xara iswettuta, għajnejha blu bħas-sema u immaġinazzjoni kbira. Waqt il-lezzjonijiet tal-arti, it-tpinġijiet ta' Lara ġieli jidhru ftit differenti mit-tpinġijiet ta' sħaba. Petra tħobb tpinġi s-siġar u Luka jħobb ipinġi l-fjuri. Imma Lara, xi tkun qed tara? X'taħsbu intkom? U hawnhekk hawn siġra kollha diżinji differenti, sewda u bajda. Meta s-siġra s-soltu x'kulur tkun? Ħadra, mhux hekk? L-għalliema iddendel it-tpinġijiet kollha ma' ħabel min-naħa l-oħra tal-klassi u hawnhekk għandna t-tpinġija ta' Lara. F'ħin l-ikel, il-platt ta' Lara xi kultant jidher mod ieħor mill-platti ta' qrabata. Il-mama tħobb tiekol it-sinnarija u n-nannu jħobb jiekol il-patata. Imma Lara, xi tkun qed tara? X'taħsbu intkom? Kulħadd jiekol l-ikel li sajjar in-nannu. Imma Lara hawnhekk qed tara wiċċ kemm hu tajjeb. Mbagħad, wara li tinżel ix-xemx, is-sema ta' Lara ta' spiss jidher differenti mis-sema li jaraw ħuta. Ben jħobb jara x-xita nieżla u Mari tara l-qamar jiddi minn wara sħab. Imma Lara, xi tkun qed tara? U x'taħsbu li qed tara Lara? Dragun, ekku. Wieħed wara l-ieħor it-tlet tfal jippreparaw ruhom għall-irqad. 1, 2, 3. Kemm iġġib xorti magħha kull ġurnata. Għajjena Lara tidħol bejn il-frix tagħlaq għajnejha u tlesti ruħha għad-dinja meraviljuża tal-ħolm. Imma Lara, xi tkun qed tara? X'taħsbu intkom li ħadkun qed tara fil-ħolm Lara? U hekk wasalna fit-tmiem dan il-ktieb. Imma jibqgħu hawn għax flimkien se npinġu dinja meraviljuża tagħna wkoll. Kull ma għandkom bżonn hija karta tal-kulur jew bajda kif tixtiequ intkom u xi lapes, marker, labsijiet tal-kuluri li tixtieq qalbkom. U għandi wkoll temprina għal jista' jkun. Issa għandna bżonn nagħlqu għajnejna u nħaddmu l-immaġinazzjoni biex nimmaġinaw x'dinja ħatkun qed timmaġina Lara fil-ħolm u għandha tkun l-iktar dinja fantastika li nistgħu naħsbu fiha. Naraw. Mela, jiena iddeċidejt li Lara se tkun qed toħlom bi sħaba kbira. U mhux talli hekk biss, talli din l-isħaba se jkollha dar. Dar bis-saqaf ippuntat. Mbagħad naħseb ftit iktar u naħseb din is-sħaba ħatkun mimlija ħafna fjuri wkoll
namilla ħafna fjuri. Naħseb li se tkun qed toħlom bix-xemx, mela ħanfinġi x-xemx hawnhekk titbissem. U naħseb li se toħlom ukoll b'naġa ttir. Mela se nfinġi naġa qisha sħaba wkoll. U ħanamilla ġwienaħ bħal tal-farfett. Namilla naqalinji biex tidher tittir. U hekk jiena immaġinajt id-dinja ta' Lara. Kif nimmaġina se toħlom jien. U intom kif timmaġinaw ħatidher il-ħolma ta' Lara? Jiena ħadd ħafna pjaċir naqra dan il-ktieb magħkom u nispera li nerġa' niltaqa' magħkom daqt. Il-ġurnata tajba lilkom. Ciao ciao!